Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa jiena niltaqa' ma' awturi Maltin fejn nitkellmu dwar ix-xogħlijiet tagħhom. Jinsa naqralkom silta mill-romanz ta' Stephen Lugermo, Jarmuk, dan huwa t-tieni romanz tiegħu. L-ewwel romanz tiegħu kien jismu Xaħna Smart u fl-2015 dan rebaħ il-Premju Letterarju għaż-żgħażagħ. Stephen Lugermo jaħdem bħala għalliem. Se nibda billi naqralkom silta mill-5 kapitlu ta' Jarmuk. Tawwal tidi biex nixel il-bozza. Mit-tieqa ta' ma' ġembi, id-dawl kien ilu li ġabar ħwejġu u telaq jistrieħ. Dabbar rasu, bħal dejjem, bla klim u bla slim, u telaqni fid-dlam ta' ħsibijieti. Lapes imgiddem kien qed jieħu gost idur fidejja, jidħol bejn suba ieħor f'logħba li nifhmuha jien hu biss. Qudiemi karta mżejna u mħanżra b'sensiela ta' tpinġijiet fil-ġnub li jinħolqu kull meta l-lapes jiddejja iterraq għal piswaba bla sabar. Id-dawl tal-bozza ġabni ftiegħi. Ġbitt il-karta lejja u ressaqt il-lapes għaċ-ċan. Laqajthom flimkien, il-lapes u l-karta, maquda bħal żewġ maħbubin. Ħassejt il-qilla ta' ġofijiet infirex tul dirajja u ssibt triqta fil-palma tidi l-leminija. Qafast u bdejt nafas sakemm il-karta ċediet u l-lapes bokka mit-tarf ieħor. Toqbad xkejkna f'nofs il-karta. Ħriġt il-lapes u taqqabt oħra u oħra u oħra, sakemm il-karta nbidlet farbiel. U s-saħħa f'dirajja battiet. Mifluġ mill-isforz, intfajt fuq is-sodda, b'sidri tila u nieżel bħalli kieku l-vjaġġ mill-iskola saw kont għamiltu bil-ġiri u mhux f'dak il-vann aħmar infern. Anke l-abjad ċasta s-saqaf beda jdejjaqni, u kważi fraħt infittex l-irqajja ta' żebam qarqċa li tebbaw dik il-perfezzjoni bla ħajja. Għalaqt għajnejja nott, mhux aktar il-minuti, imma n-nifs miġnuni sa fl-aħħar kien donnu qed jistejqer u mar-ritmu kajman tiegħu ikaxkarni lejn id-dinja mixtieqa tal-ħolm. Iżda l-xejn. Qomt bil-qiegħda nserraħ mat-testiera u minn fuq l-iskrivanija ġbit karta ġdida u l-lapes migdum. Giddimtu ftit ieħor u bdejt nikteb. Aziz, le. Pa. Infittxek u ma nsibekx. Insejjaħlek u ma tweġibx. Nixtieqek u int mhux hawn. Tlaqtni, le. Imbuttajtni f'art li mhux tiegħi, ma' nies li mhux niesi, ma' ħbieb li mhux ħbiebi. Ħawwiltni f'ħamrija barranija u ħallejtni bla tisqija. Tal-waqt jiġi. Dejjem tħarref ommi. Iżda issa m'għadniex nemmina. Il-pjanta ċkejkna li tlaqt minn idek kważi 7 snin ilu, illum kibret. U m'għadekx tista' tgħaddiha biż-żmien. Kibret biss bit-tisqija tal-mama, għax int bqajt twiet u ma twettaqx. Tinstema u ma tidirx. Tinħeba l-bot il-bot wara skużi li drajthom bl-amment. Min dak il-permess tieqa' is-saqini bħal fl-imoddi. Għaliex jien u mhux ħuti? Għaliex ommi u mhux int? Għaliex Malta? Għaliex? Waqaft. Kienet fadal ħafna li xiet. Ħares lejn il-karta, il-klim maqtuħ u l-kalligrafija miġnuna. Kollox miktub f'nifs wieħed, sfog waħdini mħażżeż f'dadija ta' 2 minuti. L-istess sfog li issa kien qed jisfidani nitfa' litra f'envelop u nibata kif inhi. Nibata ant Ħassan, dak żgur jgħaddielu. Jekk xi darba jasal wara biebu, min jaf, forsi wara kollox kien diġà jinsab għandu inittef xi ħuta bħarstu fuq ix-xefaq. Qomt mis-sodda u ħriġt envelop mit-tieni kexxun. Ma kellix għalfejn fittex l-indirizz. Ħarbixtu minnu fih bl-istess illa tal-ittra. Defist il-karta mħazza u s-siġillajtu bil-bżieq. Bridġlejja jikluni u moħħi tambar li l-kaxxa tal-ittri qiegħda biż-żewġ kantuni ribot. Qfilt il-qalzit u xiddejt iż-żarbun. Imbagħad ftakart f'ommi. Ħares lejn l-arloġġ. Kien tard wisq. Ma rridx inqajjimha wara t-taħbit ta' ġurnata xogħol. Wara kollox tal-posta ma jgħaddix qabel għadha filgħodu. U dik kienet silta minn Jarmuk ta' Stephen Lugermo. U issa nistednu jiġi hawnhekk. Nsellimlek? Kif inti? Tajjeb ħafna. Tajjeb, grazzi tal-istedna. Għal-qalbi hawnhekk. Eżatti. Tgħidilna xi ħaġa hawnhekk fejn qegħdin? Hawnhekk qegħdin fil-post fejn nikteb jiena. Il-kamra tiegħi, l-istudju wkoll, huwa l-post fejn ktibt il-xogħlijiet tiegħi fejn inqatta' ħafna ħin mill-ħajja tiegħi u nipprova niżviluppa xi ħaġa letterarja bħal Jarmuk. Jarmuk huwa post importanti ġifieri. Iva.
Tajjeb. Mela, nibdew bil-mistoqsija. Ir-romanz għandu struttura, mhux tas-soltu, fis-sens li għandu żewġ naraturi minflok wieħed. Għandna l-tifel Sirjan, Marwan, u t-tifla Chanel. U dawn jalternawn bejn kapitlu u ieħor. Kif għażilt din struttura partikolari għalfejn? Rrit nagħmel xi ħaġa li tkun differenti, rrit nissorprendi ftit. Speċjalment l-ewwel nett għax xtaqt li kemm il-karattru kemm Marwan u kemm anke Chanel huma f'dan ir-romanz jirrappreżentaw karattri li jisom mormija għalhekk Jarmuk li batu nuqqas ta' integrazzjoni u solitudni li hija diffiċli li tifhem. Allura xtaqt li npoġġihom li nuża n-narratur fl-ewwel persuna biex dak li jkun iktar jifhem dak li qed iħossu. Nħoss li kieku għamilta fit-tielet persuna ma kontx nilħaq dak l-iskop. Barra minn hekk kienet xi ħaġa li kollok karattri narraturi differenti tul ir-romanz hija xi ħaġa li ġieli rajt f'kotba oħra li dejjem ħallitni waqt li qed naqra dejjem ħallitni speċi attiv waqt li qed naqra. L-qarrej ikun attiv waqt li qed jaqra dan it-tip ta' romanz, għax dejjem jisek tittara minn un-narratur. U kienet xi ħaġa li laqtitni u xtaqt nużaf xi waħda mill-kitbiet tiegħi u rajt li f'dan kienet tapplika perfettament. Allura żilt li nagħmilha. Ok, mistoqsija forsi ovvja x'inti għallim kif influenzat dil-ħaġa lir-romanz tiegħek il-fatt li inti għallim? Ħafna drabi l-influenzi ta' madwarna b'xi mod jew ieħor bil-fors jidhru fil-kitba. Fil-każ tiegħi, fil-każ anke ta' Jarmuk, hija forsi llum minħabba li dan l-aħħar anke bl-influss ta' immigranti anke ta' barranin li għandna fis-soċjetà tagħna, hija xi ħaġa li qed tidher fis-soċjetà u allura tirrifletti ruħha anke fl-iskejjel. U ovvjament ftit speċjalment dal-aħħar snin tibda tinnota studenti li ġejjin minn pajjiżi differenti, minn kulturi differenti li jridu jintegraw fis-soċjetà u allura anke fil-ħajja tal-iskola fil-każ tagħhom. U hija xi ħaġa li laqtitni li provajt kemm il-darba nifhem kif iħossuhom dawn l-istudenti li sabu ruhom ishom mitfuqajn f'pajjiż ieħor u jridu jambjentaw ruhom daqshekk malajr. U kienet xi ħaġa li xtaqt nesperimenta biha f'dan ir-romanz. U allura żgħid il-karattru ta' Marwan li huwa karattru li isib ruħu f'Malta u jipprova jintegra fis-soċjetà u fil-ħajja tal-iskola. Però ma tantx jirnexxielu. Tajjeb. Issa, għanna għal Jarmuk li huwa ir-raħal li twilet fih Marwan u Jarmuk bil-Malti. Hemm konnessjoni pjuttost espliċita fir-romanz. Tista' telabora ftit? Hija din il-konnessjoni bej Jarmuk ir-raħal ta' Marwan u Jarmuk l-isem tal-romanz hija pratikament il-bidu l-ispirazzjoni għal-romanz kollu. Fil-fatt, l-ewwel darba li ġietni l-idea ta' Jarmuk kienet fi żmien meta għal Jarmuk kien dejjem fl-aħbarijiet kien qed jiġi attakkat fis-Sirja u n-nies inqabdu f'din iż-żona miż-żewġ naħat tal-konflitt tas-Sirja. U daw in-nies kienu pratikament maqbudin la jistgħu joħorġu minn naħa u la jistgħu joħorġu minn oħra. Kuljum fuq l-aħbarijiet kien jissemma dan Jarmuk, dan il-post u jiena l-isem u peress li huwa bħal kelma Maltija Jarmuk bdejt naħseb daw in-nies tassew ma' mormija, tassew. U hemmhekk kienet il-bidu l-ispirazzjoni ta' dan il-ktieb. Ovvjament imbagħad arbatta ma' dak li kont qed ngħid qabel li l-esperjenza ta' studenti f'dal każ li jsibu ruhom f'pajjiżna jew f'pajjiżi oħra Ewropej u jridu jintegraw ruhom ta' malajr għax iridu jkomplu mal-ħajja tal-oħrajn u d-diffikultajiet li jkollhom. Diffikultajiet li jistgħu jkunu l-lingwa, li jistgħu jkunu l-kultura, l-ambjent tas-soċjetà ta' madwar.
U allura xtaqt li ninkludi l-Marwan f'dan is-sens. Però fl-istess ħin u l-ktieb għalhekk jismu Jarmuk bil-Malti mhux Jarmuk biss. Rrid ninkludi wkoll Maltin, studenti Maltin jew u għalhekk tirrappreżentahom f'dal-każ Chanel. Li huma Maltin għandhom pratikament kollox jekk imqabbli, imma xorta mhumiex integrati mal-bqija tas-soċjetà għal raġunijiet differenti fil-każ ta' Chanel minħabba nuqqas il-problemi li għandha fil-familja, li missier omma li telqet mid-dar ħabta u sabta u ħallieta b'responsabilità kbira li hija kbira żejjed għal studenta tas-sekondarja. U hija wkoll tibqa' issibha diffiċli biex tintegra ma' sħabha. L-istejjer ta' Marwan u Chanel mbagħad b'xi mod jiltaqgħu. Għax it-tnejn huma studenti f'dal każ li isofru s-solitudni u ibatu biex jintegraw mal-bqija ta' sħabhom. F'dawn ħar snin il-Ministeru tal-Edukazzjoni ħoloq l-MLU il-Migrant Learners Unit biex jgħin l-tfal ta' immigranti tal-Malti billi dawn jinqalgħu mill-klassijiet mainstream u jingħataw lezzjonijiet tal-Malti u tal-Ingliż. Issa, dil-ħaġa qalet ċertu kritika għax xi nies jgħidu li hija forma ta' segregazzjoni. Mill-esperjenza tiegħek bħala għallim forsi u anke fid-dawl tal-karattru ta' Marwan, x'taħseb dwar dan kollu? Hija kif qed l-ewwel hija sitwazzjoni li llum irridu niffaċċjaw, jiġifieri fis-soċjetà tal-lum bħalma fis-soċjetà qed ikun hemm numru ta' immigranti, numru ta' barranin li qegħdin fis-soċjetà qegħdin ukoll fl-iskejjel. Daw ħafna minnhom jiġu f'Malta mingħajr la jafu l-Malti, la jafu l-Ingliż. Allura qed ikun hemm bżonn li jkunu inklużi f'daw it-tip ta' klassijiet. Dwar segregazzjoni, ovvjament qed jinqalgħu mill-bqija tal-klassijiet. Jiena ma narajx daqshekk kwestjoni totalment li totalment daqshekk kbira fis-sens li hija iktar marbuta mal-lingwa f'dan is-sens. Allura nara iktar bħala xi ħaġa temporanja fis-sens li la darba dawn almenu jkollhom bażi ta' Malti u Ingliż li jista' jgħinhom jikkomunikaw mal-bqija ta' sħabhom, eċetera. Naħseb li mbagħad jistgħu faċilment jerġgħu ikunu mal-bqija tal-klassijiet. Id-diffikultà hija anke fid-dawl bħalma kien Marwan ma kellux problema ta' lingwa, però xorta baqa' ma integrax. U appuntu għalhekk inħoss li mhijiex il-kwistjoni mhijiex il-lingwa, imma hija kwistjoni li tmur lil hinn. Hija kwistjoni li daw għandhom kulturi differenti li ftit iridu jintegraw mas-soċjetà tagħna. Mela, Stephen, hawnhekk għandna ftit kotba li huma importanti għalik. Nispjegaw xi ħaġa dwarhom? Ħanibda ftit minn Long Walk to Freedom ta' Nelson Mandela. Qed insemmih għax jissemma sew fil-ktieb ukoll peress li Marwan u Chanel ikunu mitluba jagħmlu preżentazzjoni fil-klassi flimkien dwar karattri importanti fl-istorja tal-umanità pratikament. U wieħed mill-personaġġi li jkollhom ikun Nelson Mandela li fid-dawl ta' dak li għaddi minnu Marwan għandu importanza kbira. Huwa ktieb l-biografija li laqatni ħafna għax huwa tara dan il-personaġġ li biddel id-dinja pratikament bil-paċenzja ngħid jiena, ġifieri 27 sena il-ħabs. Tistenna l-bidla ma naħsibx li jagħmilhom kulħadd. Fl-aħħar mill-aħħar irnexxielu kemm irnexxielu totalment għad irridu naraw. Però il-bidla li għamel fl-Afrika t'isfel kienet sostanzjali.
Forsi fl-istess ħin nista' nsemmi anka l-eżodu ta' ċikonji ta' Walid Nabhan li wkoll huwa romanz li effettwani kemm fid-dawl ta' dan għax ovvjament ambjentat b'mod simili. U anka il-fatt li Walid huwa persuna li integra ħafna fis-soċjetà tagħna u mhux tal-integra tal-li sar parti minna u kittib li kiseb bosta suċċessi f'pajjiżna u naħseb huwa tip ta' simbolu li jista' jkun hemm għal karattri bħal Marwan. Dan għax huwa l-ktib li qed naqra bħalissa huwa l-ewwel nett meta jkollok ktib li fit-titlu għandu The Wisdom diġà xi ħaġa fil-fatt l-awtur jiktibha fil-bidu li huwa titlu daqsej qiebes. Però huwa bbażat fuq il-film Groundhog Day li u fih bosta talimiet għal-ħajja li nistgħu nieħdu minn dan il-film. Huwa ktib li qed naqra bħalissa. Tajjeb. Grazzi ħafna Stephen, grazzi tal-iqsamt magħna dan kollu ħsbijiet tiegħek. Da kollox għallum, aħna narakom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Witch in Witch.